Il-Dr. Joseph Muscat jinkontetlu jina nibqa' lejha lejk sakemm tibqa' lejha lejha il-pajjiż quddiem kulħadd, ġifieri madwari, voldiri jina l-kelma tiegħi żammejta. Dr. Joseph Muscat li kien idejjaqni li kien kont nissuspetta li jurik ħaġa u jagħmel oħra. Sfortunatament, I was proven right. U jiddispjaċini ħafna li it had to happen. Dan kien dak illi kella xi tajt. Id-deputat Marlene Farrugia meta kienet mistoqsija dwar Joseph Muscat waqt il-programm Polis. Meta kienet intervistata minn George Vital Zammit, Farrugia tkellmet dwar dak li rat fil-Partit Laburista meta hi kienet għadha tifforma parti minnu meta fost l-oħrajn bdew jitfaċċaw persuni bħal Konrad Mizzi. U din tajjeb li ngħidu qatt ma ta' fil-pubbliku, imma il-Gottfried kont ngħidlu Gottfried qed nara affarijiet li jiena qed iweruruni. Qed nibża li qed nagħmlu żball da fit-2013 meta jiena kien ikolli mmur u niddefendi l-pożizzjoni tal-partit. Kellha kliem qiebes dwar il-fatt li Konrad Mizzi snin wara li bdew ħirġin aħbarijiet dwar skandli li kien fihom baqa' u għadu hemmhekk tal-Labor għadhom jiddefenduh. Minn hekk tintuna il-mart li jeżistu fl-istituzzjonijiet tagħna. Mart kroniku, kultant b'xi acute attack, imma mart kroniku għalfej l-investigazzjonijiet ma mxewx bir-rata u bir-rotta li wieħed jistenna f'pajjiż ċivilizzat Ewropew. Marlene Farrugia tkellmet ukoll dwar l-iskandlu tal-enerġija li sal-lum għadna nbagħtu l-konsegwenzi tiegħu, skandlu li permezz tiegħu qed ninsterqu mill-kontijiet tad-dawl, serq ta' flus li l-Labor mhux sejtina lura. Kien hemm tal-Eni Malta, l-mistoqsijiet kienet tiegħi ċara u fil-Parlament l isma' da mhux nagħtu il-monopolju tal-enerġija tagħna lil xi stat barrani u paċ-Ċina jew ir-Russja biex nifetlhom jitfulna switch daw u niġu puppets f'idejhom. U hekk kien. Ġifieri jiena kont diġà qed nara ċertu affarijiet li kienu qed imorru diametrically opposite ta' dak li kien konna widna meta konna fl-oppożizzjoni. Marlene Farrugia tispjega kif fil-grupp parlamentari tal-Labor ħadd ma jiftaħ ħalqu dwar l-iskandli li jaraw għaddejjin madwarhom għaliex komdi fil-poter. Ħadd ma tkellem, ħadd ma tniffes. Għaliex, x'taħseb li hija din? Sfortunatament jiddispjaċini ħafna ngħid li huma forsi poġġew l-importanza tas-siġġu tagħhom, ir-rabta tagħhom mal-poter, forsi l-perks li għandhom ma nafx jien. Aħna kien konna bżonn xi ħaġa mor naħdmu għalija, mor ngħid nagħmel satej żejda ħa. Qed tifhimni, imma mid-dera hemm ċertu nies illi jħossuhom komdi wisq fis-siġġu li jinsew għalfejn qegħdin f'dak is-siġġu in the first place. X'inti għad hemm biex isservi l-poplu u l-pajjiż. Mhux biex tisserva inti. Intant tul din l-intervista Marlene Farrugia spjegat kif tixtieq l-aħjar għal Malta, pajjiż fejn il-poplu jgħix l-aħjar ħajja li jista' jgħix. Saħqet li l-iżvilupp għandu jkun wieħed li xorta jħares il-wirt kulturali u l-ambjent tagħna u jinstab bilanċ.